Il-lob tan-nar huwa delizzju li jirrikjedi impenn kontinwu, delizzju li jsebbaħ il-festi li jsiru f'pajjiżna u li joħloq spettaklu mill-isbaħ kemm għall-Maltin kif ukoll għat-turisti. Dan sostnih il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt laqgħa li saret fid-Dar Ċentrali mal-Għaqda tan-nar Marija Bambina tal-Mellieħa, illi rebħet l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar. Matul din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat bid-deputati tal-Partit Nazzjonalista Charles Azzoppardi, Ivan Castillo u Graziella Gallia, kif ukoll mill-Kunsillier Lokali tal-Partit Nazzjonalista fil-Mellieħa Envin Bartolo. Bernard Grech esprima l-apprezzament tiegħu għall-impenn kontinwu tagħhom f'delizzju li jferraħ lil ħafna nies u li jsebbaħ il-festi fl-ibliet u l-irħula tagħna. Min-naħa tagħhom f'isem l-Għaqda l-President Tony Caruana u s-Segretarju Trevor Vella esprimew l-apprezzament tagħhom għall-ħidma u l-appoġġ tal-Partit Nazzjonalista biex delizzi bħal dawn ikomplu jitgawdew minn kulħadd. Fil-bidu ta' dan ix-xahar l-Għaqda tan-nar Marija Bambina tal-Mellieħa rebħet l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar, festival li kien mifrux fuq diversi ġranet bi spettakli pirotekniċi anke f'Għawdex. Ir-rebbieħa tħabbru fl-għeluq ta' dan il-festival fil-Port il-Kbir, fit-tieni post klassifikawna Kaja Art tal-Polonja, fil-waqt li s-Serbi ta' Pyro Team spiċċaw it-tielet.